Bojan Cmelik, is-Serb ta' 35 sena mixli bil-qtil ta' Hugo Ketkuti kien ilu f'pajjiżna issa minn Ġunju ta' sentejn ilu u matulhom qatt ma kien fuq il-kotba tal-Aġenzija Jobs Plus. Dan ħareġ fil-qorti mix-xhieda tal-Ispettur Frankie Samut mit-taqsima tal-Immigrazzjoni u s-Sur Joe Saliba minn Jobs Plus meta l-ġimgħa filgħodu komplit tinstema' l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tal-akkużat. Is-seduta waqfet ħesrem meta fuq il-pedana tax-xhieda tela Noel Falzon li jiġi ir-raġel toħt is-Sur Ketkuti u li kien imexxi qatt ta' stabilimenti tal-imprenditur li nqatel b'daqqiet ta' sikkina. Waqt li kienet se tibda ħirġa x-xhieda minn fommu qabad jgħajjar lill-akkużat li ntqal li tal-aħħar beda jitbissem bl-unika xhieda li laħaqta kienet li kien ħaddem lil akkużat. Il-qiegħed tant kemm saħnet li kellhom jintervjenu l-uffiċjali tas-sigurtà mill-faċilità korrettiva ta' Kordin li kull seduta ikunu armati sa snierhom fl-awla fejn ħarġu lil Falzon il barra mill-awla waqt li żammew lill-akkużat f'postu. Kienet il-Maġistrat Marcen Farrugia li ordnat li x-xut jinħareġ mill-awla filwaqt li widbet lill-akkużat biex ma jibqax jitbissem tul il-kors tal-proċeduri legali inkella il-każ ikompli jinstema' mingħajr il-preżenza tiegħu. Xetu koll l-Ispettur Robinson mifsutem mill-uffiċċju tal-Interpol li konferma kif skont l-Interpol ta' Belgrad fis-Serbja Cmelik huwa magħruf sew mal-pulizija fuq każi ta' frodi u ġrieħi serji fuq persuni. Xedu wkoll il-kuntistabli Wayne briffaw l-Ispettur Lara Butters li taw rendi kont ta' dak li ġara fis-6 ta' Lulju li għadda meta ġie aggredit il-vittma. Il-kumpilazzjoni ġiet aġġornata x-xahar id-dieħel il-prosekuzzjoni brabta ma' din il-każ qed titmexxa mill-Ispettur Nikolaj Sant. Il-qorti tal-appell ikkonfermat sentenza fil-konfront ta' raġel ta' 31 sena li fl-2013 ma kienx instab ħati l-istupra lill-oħtu ta' 12 sena huwa kien tressa il-qorti fl-2006 mixli l-istupra li żamma kontra rida tagħha u li ffastidja lil ħutu bniet ta' 12 u 17 sena. Il-qorti osservat li ż-żewġ taħwa ammettew ma' social worker u ma' ommhom li jesseġeraw dak li qalu fil-qorti u qablu dak li ġralhom ma' rapport li raw fl-aħbarijiet. Il-qorti nnutat ukoll li eżamijiet mediċi urew li ma kien hemm ebda abbuż sesswali.